din hawn ġiet ftit ilu is-sibt f'xi l-5 ta' filgħaxija dħalt fi knisja kbira meta kienu qed jgħidu r-rużarju qabel il-quddiesa. Nies kien hemm waħdiet l-hemm u l-hawn u siġġijiet vojta kien hemm kemm trid. Kelli envelope lest bil-bolla kemm nimpustah u kelli wkoll żewġ CDs. Ħadd il-ktieb tal-kant u karta tal-quddiesa u flimkien mal-envelope u s-CDs għedthom fuq is-siġġu ta' ħdejja. Is-sibt filgħaxija l-quddiesa tkun itwal minħabba l-priedka u ma rridx inżommhom il-ħin kollu f'idejja la kien hemm siġġijiet vojta madwari, ħriġt il-kuruna u qatt ngħid ir-rużarju mar-raġel li kien qed jgħidu fuq il-microphone. Wasal il-ħin tal-quddiesa. Ġiet mara min-naħa tax-xellug tiegħi u waqt li bidejha uritni s-siġġu ta' ħdejja fejn kelli l-envelope, is-CDs u l-ktieb qalt li hawnhekk hawn xi ħadd. Jien mill-ewwel indunajt ġej għax f'qalbi għadt iva minn dawn is-siġġijiet kollha vojta hawnhekk u ġobha tiġi. Kontra qalbi għattilha ma ħadd. Neħħejt l-envelope u l-affarijiet l-oħra u kif ħsibt jien il-mara qadet bil-qiegħda fuq dan is-siġġu. L-envelope u l-affarijiet l-oħra qedthom fuq siġġu ieħor dak ta' ħdejja fuq il-lemin. M'għaddietx minuta li ma ġewx żewġ nies anzjani u qagħdu fuq iż-żewġ siġġijiet eżatt wara s-siġġu fejn kelli l-envelope, is-CDs u l-ktieb. Hi qalt li waħda minnhom. Dawn mhux tagħna. Jiġifieri aħjar tneħħihom minn hawn. Hekk kelli nagħmel u poġġejthom fuq is-siġġu ta' qudiemi. Ma damux ma ġew raġel u mara u kif rajt li l-mara oġobha toqgħod fuq is-siġġu ta' qudiemi, neħħejt l-envelope, il-ktieb u s-CDs u żammejthom f'idejja sakemm dejquni u poġġejthom fl-art. Ridt nibki meta ftit wara ndunajt li din il-mara li kien fiha mhux ħażin kienet resqet is-siġġu lura biex tkun iktar konda. U s-sieq tas-siġġu kienet tafas fuq l-envelope tiegħi. Stennejt sakemm tqum Alleluja, ollejt ftit is-siġġu u ħlist l-envelope minn dak it-toqol u poġġejt kollox fl-art. Imma l-istorja ma waqfitx hawn. Meta s-sagristan ġie jiġbor wara l-priedka, rifes l-envelope u ħalla fuqu il-marka ta' żarbun daqsiex. It-talima tal-istorja. Ġesu qalilna li aħna se mmorru l-ġenna jekk nieħdu paċenzja. U l-paċenzja rridu noħduha kuljum u ma' kulħadd. Wara kollox, min jaf kemm l-oħrajn jieħdu paċenzja bina. Ġesu wkoll jieħu paċenzja bina, jaħfrilna meta nagħmlu dak li ma jogħġobx lilu.